Il-lejla l-flat se tkunu? M'għandniex fejn immorru. Importanti ġisantkom. Ejja, mela, se jkun hawnhekk ukoll. Ok, thank you. Ciao, Mojr. Ciao, Andre. Konsu Nikola.
Meta kun żgħira jien ma kontx inħobbu tew u issa tista' tgħid f'kull ma nsajjar indaħlu. Imsajjar anke jien niklu, imma mhux nejjaq. Imma kif qatt ma titgħallem Andy? X'jiġifieri? Diġà għedtlek darb'oħra biex ma tgħidx jaqal xi ħaġa li ma tħobbix. Iva alright. Tgħidli okej, u xorta terġa' tgħidu x'veru. Ma tafx kemm joqtollok mikrobi tew? Mela tieħem arkilo. Naħseb ġiet Mojra. Hello. Hi Mojra. Hello Mojra. All right. Ah, et qaxxar id-dom xi ħatfu hawn. Tħobbu? Aha, anke ngħin iklu. Ja. Isma guys, xtaqt inkellimkom ftit bis-serjetà. Għalhekk ċempiltilkom biex niġi. Ġara xi ħaġa? Iva, u le. Tista' tibda ta'? Xorta qed nisma'? Għandi bżonn lajnu natakom. Tiegħi ukoll? Le, din ma titħolx fija. Nitlu aħna. Andre, Andy, please, lil Gwyn it-tresqwiex li jiddar ta' Neville. Lilek qed tgħid, Andy. Mwira. Ma naħsibx li seta' żgħarda terġa' tiġi. Issa ġiet taraħ. U Neville kellima. Imma hemm bżonn illi nneħħiha mhux biss minn qalbu, imma anke minn quddiem għajnejh. Gwyn iċ-xorta ma tridux. U jiena naħseb li bejni u bejn Neville qed tinbed relazzjoni speċjali. X'tip ta' relazzjoni? M'hemmx dubju li jien inħobbu u lesta nqatta ħajti ngħix għalih. U Neville? Mit-tip ta' diskors li jgħidli meta nkun ħdejh, jindika li jista' jkun hemm xi tip ta' mħabba min-naħa tiegħu fil-futur. Imma l-issa duk mini. Il-laħwa. Din l-istorja aqwa mill-love story ta' Ryan O'Neill. Din storja vera. Dak kien film. X'ri hawn? Nikel. Importanti li ma terġax iġġib il-Gwyneth f'dik id-dar. Please, Andy. Ok. Id-darba li ġiet għattila f'wiċċa li James ma jridix terġa' tiġi. Għan urrikom kemmu bravu. Daw u għamilom. Kif jistajku? Mux jistata. Għabel ma kellu l-accident. Ma nasib li għasintkom ma kontu tafu li Neville kien jaf ipinġi daqshekk. Għan arom. Huħsib li kelbeki. Toqgħod tinkwiet, Andre, għandi kollox under control. Jina kon naħseb li kien jaf jilab ir-rugby biss. Daw veru skeċi stajbin. Nista? Qed jiġi neħsieb ġo moħħi. Però rrid nara t-trufijiet kollha qabel ma nkun 100%. Becky, l-ikel! Jekk tħobb l-ikel maħruq, messek tibqgħu tikol magħna. Ċaw maħruq, jien maħruq, għal-isma lilek sejjerek. Lill-ġenituri tijak, għettilom illi jinti sirt ħobb ġuvni paralizzat. Mamma tijaj mejta. Sorry, ma konċ naf. Jina naħx mal-papa. U... Eklu u ma qabilx miegħek. Ma qabilx miegħi le. Imma ma jimponix fuqi. Biex ngħidlek il-verità, m'għandix ingor minnu. Għax jifimni ħafna. Lucky. Andre, il-papa tiegħek forsi ma jifmekx daqskemm tixtieq u int, imma taf, iħobbok ħafna. Li jħobni biss, mhux biżejjed għalija. Taqbdu wix fuq il-ġenituri ta' Andre, għax taqtaw li l-abtit. Veru, ejja nkomplu nifukaw fuq Mojra. James, x'għajdlek? Sissa qatt ma qalli xejn. Jilqan id-dar isni waħda tal-familja. Kemm hu rajt hu? Ħafna rajt. Amsterdam qatlek li għandu soft spot għalik, imma donnu li anke int għandek soft spot għalih. Soft spot għalih għax għatli hu rajt ħafna? Anki jien hu rajt ħafna, ma naċċertak li m'għandi l-ebda soft spot għalik. Imma jien mhux James. Kulu! Anka Colin hu rajt miegħi. Fil-weekend ħamur nejnu jaqla l-kċina. X'miskin nitħassru dejja maddej fid-dar. Fil-weekend DJ? Tix niġi ntikom daqatit?
Se tipprova titħol fin fin, right Andre? Ħallija Andy, ħatitħol kif trid. Ministru. Ajli. Inti kont taf bija din? Xini. Lili, ma qalu li xejn? Sebtu jien. Biex nbagħat din is-CV bi fosti kellha lajnu nata Rebecca. Dimmi se taqbad u tagħmel biċċa xorb bħal din waħedha? Allura x'nagħmel? Qattaħħa. Qattaħħa. Iva san, qattaħħa. Skużani, ma mnaqbilx miegħek Ministru. Mela fejn saqsejt nisse tagħmel? Għax jien mhux se naqbad u nieħu deċiżjoni. Qed tipprova tgħidli san. Jien tal-idea li nbagħtu lilha la tixtieq tmur. U issa ma tarax. Dimmi xi tender. X'għandu x'jaqsam? Inti bżgħu isem il-kritika, Ministru. Skużi san, jien ma nibża minn xejn. Jien marriċ minn ħammiġni u allura nipprova nagħmel dak li hu ġustu sewwa. U noqgħod b'seba' għajnejn u xorta nsib niktab fuq fil-gazzetti. Ma naħsibx billi tibgħat tifla tkanta f'Livigno xi ħadd se joqgħod jistaqsik għaliex bagħat lilha? Isaqsuni san, ibqa' ċert li jagħmluli PQ kif appena jsiru jafu. Marriċ insibru imbarazzata fil-Parlament. Ara, Ministru, għandek ċans taħsibha ftit. Għadtek qattaħħa san! Alright, laqgħet tgħidlek. Hello? Hello, Becky. Sunny. Sunny. X'ġara? Qatt ma ġenbilt li fuq il-mowel ġorġ ħaġan il-mamma. Mami! Tista' jekk jogħġbok tgħidli għaliex aħna tal-familja dejjem ikunu żvantaġġati fejn tidħol int. Rebecca ħallini għax għajjina, kelli ġurnata li donna ma ridet tispiċċa qatt illum, imissa qiegħda d-dar u ġej biex nistrieq, u l-arid nisma' garu waqas qrid. Jekk inti għajjina jiddispjaċini, però jien irrid tweġiba. Għattek mhux għalissa Rebecca! Imma mami din problema familjari mhijiex problema tax-xogħol! Problemi familjari għandna ħafna Rebecca. Imissa żgur mhux il-waqt li niddiskutuhom. Għajdli jekk hux veru tajt ordni biex titqatta' s-CV ta' sera u nieqaf hemm. Kelmek Sani f'xi ħin? Mela veru. Il-Sani għadha ntaħħasla. Ittiħxej. Dak qalli għax jien. X'garanzija għandi li ma jċempilx il-ħadd ieħor wara li jkun ħadd xi deċiżjoni jibsa? Sani raġel fuq l-irġiel. Ċempilli għax li jistmana tal-familja u inti tafu dan li kien għalih kien jibata li t-tifla mingħajr problemi ta' xejn. Da żgur, mhux hu jidher imbagħad. Sani ma milsew li rrepeda dak li tqal bel erbaħitan tal-uffiċċju tiegħi. Mhux dan l-argument li xtaqt naqbad? Jħassla għatlek ċaru tonti, ma nflax l-argument tal-lejla, min donnok bil-vendikazzjoni qed tagħmilli. Għax mhux fair li settellef ċans bħal dan lit-tifla? Mela sewwa, bir-raġunament tiegħek, kieku l-applikazzjonijiet ħarġu minn ministeru ieħor, iżjed kien ikollha ċans, flokax hemm int. Fis-deċiżjoni li jieħdu ministeri oħra jien ma nindaħax. Jekk ikun hemm opportunità ta' xi ħaġa jien minister nħassilha żgur, imma li nagħmel preferenzi le. Ja ħasra ma dan mhux xi skandlu ta'. Ħadd ieħor ma joqgħodx joħroġ applikazzjonijiet meta jiġi biex jibgħat kantant barra minn Malta. Jażlu u jibgħatu u nippretendi li jien tagħmel l-istess. Issa l-importanti li t-tifla toħorġ ta' nies u għal daqshekk ħallija f'idejja. Jiġifieri jien tkun bissibek mur magħha? Mela nibgħatha waħedha. Mara da s-safar kollu li qed issifer mill-mixtos kollu tiġi tgħidli li se ssifer magħha wkoll. Ma ja ħasrek qed tirreferi għal tal-vapur bħala safar dak mhux xi holiday dak xogħol. U jekk jien imur mat-tifla nivinjo, dak dmir. It-tweġibiet, dejjem nisti fil-komma jkunu għal lajbierek. Mela mhux qed taħdem fuq il-laptop? Issa waqaft. Ġibtek it-te. Thank you.
Bonġur, Ministru. Tiegħek soltu? San, se ngħidlek darba u tkun għal dejjem. Li jintqal f'dan l-uffiċċju ma joħroġx minn hawn ġew. Ministru, taf? Għall-ebda raġuni. Veru li Rebekka ja binti, imma m'għandix taqsam mal-Ministeru. Se narġa' ngħidlek, dak li jintqal hawn ġew jibqgħu ġew. Ftehimna? Ftehimna. Veru xi kultant inkun xi ftit estrema jien. U hija ħasra, iżjed ma nipprova nkun retta, iżjed dejjem naqlaħħa. Ekku, Ministru. Ma. Għajdi Jeremy. Għandek ċans inkellmek ftit? Għajdi qed nisma'. Jekk jista' jkun dan li se ngħidlek jibqa' bejni u bejnek ma. Mela se tajk xi sigriet. U mhux sigriet. Ma nixtieqx li jsir jaf kulħadd. Mu se ngħid il-ħadd tajli. Se għax tiġi minni eżatt. X'iġifieri? Oħti mhix. Ma tafx li biex oħtok? Ma jien niftakra tgħix magħna minn dejjem. Le, mhux minn dejjem tgħix miegħi. Allura minn meta? Il-mami tagħha kienet toqgħod fuqi. U meta mietet, sera ma ridet toqgħod ma' ħadd. U miegħi issa tiljat mill-ewwel. Imma għal fejn qed tagħmel dan l-mistoqsijiet kollha llum? Jista' jkun li għandi grazzja magħha? Mela ma jistax ikun. U jista' jkun inħobba wkoll? Tħobba qisha oħtok bħal m'aħna nħobbuha qisha t-tifla tagħna. Le ma, mhux hekk inħobba. Mela kif? Ma nafx. Għalhekk ġejt ngħid lilek. Għax bħalissa qisni m'iniex nifhem li l-nifsi. Qed tikber, Jeremy, u din fażi li tittaddi minnha. Ma kontx naf, int qatt ma tgħidli xejn. Għax dawn mhux affarijiet li noqgħod ngħidhomlok. Ti tiġġarrabhom. Qatt ma niftakar li nkwetajt fuq xejn, u fuq sera qed ninkwieta għax mhux qed tiekol. Anke jien qed ninkwieta fuqha. Mismani, Jeremy, u ismani tajjeb. Inħobbuha kemm inħobbuha lil sera, inti tittiftakar li dik mhijiex oħtok. U tittoqgħod attent kif iġib ruħek quddiemha. Għax issa qegħdin tikbru. Tista' tkun l-arusa tiegħi? Xi darba? Forsi. Ma ħanħossni komdu għax nafa sew. Ħadkom żgħar, Jeremy. L-ewwel ħoseb l-iskola ħalli meta tikber ikollok xogħol tajjeb u mbagħad toqgħod taħseb fuq l-arajjes. Isma' minni. Inti għalissa ibqa' żomlili bħala l-arusa tiegħek tajjeb? Għall-ewwel bżgħat niġi ngħidlek għax sibtek se tirrabja miegħi. Nirrabja miegħek? Ma tarax. Anzi, meta tħossok konfus għamel kif għamilt illum. Ejja u nitkellmu. Meta taħdejna għal li ġi fiċna xi ħadd ma bsarx li kontint. Għax jiena ma ħallejtx risposti. Imma dejjem tgħidli meta jiġi xi ħadd inkunu msifrin u fil-fatt qalt li kont libsa l-uniformi. Għax bqaj ġejja dritt minn fuq il-vapur. Qed tara kollox tinnota. Allura Becky. Ġejt għax ġielni l-bżonn kieku ma kontx niġi niskomoda għax jiena ma nħobbx indejjaq nies. Iddejjaqni xi ġifieri, mhux jien offrejtlek. Naf. U niftakar li kont offrejtli minn qalbek għax kultant il-bniedem mhux jgħidlek imma kif jgħidilek. Trid titkellem ma' Peter? Ek ma importax. Imxi mmorru, meta jkun id-dar fil-klinik issibu. Peter. Tiftakara li l-Becky? Hello, da żgur niftakara. Kif int, all right? Meta konna fuq il-cruise, konna ħjar. Mhux vera, ara ma temnux. Dak hawnja l-isptar ikun kuntent. U stess jgħid li fix-xogħol biss is-sodisfazzjon tal-ħajja. Insomma, biex ngħid il-verità, jiena nirraġuna xi ftit jew bl-istess mod. Jiġifieri id-dinja mimlija workaholics ommi ma. Ħanħalikom waħedkom titkellmu. Trid xi naqra te, Becky? Nippreferi kafejk ma jimpurtax. Mela le? Trid tieħor, Peter? X'taħseb? Għajdli, Becky, kif nista' ngħinek? Għandu bżonn għajnuna tiegħek, ħabib tal-qalb. Minn għalija kien jismu Dez?
Jez, imma jimma kon semmejtu l-ek fuq il-vapur. Tkellim dwar ma' Rachel, u dik li li kollox tajdli. Ma konx naf, pero jimnalla, xek ġata fl-istoria. Xota trid fakkarni, tinsix jina nara ħafna nis. Niftakar li kienet qatli li kien għamel heart transplant. Ekku, u l-qalb li għandu kienet ta' żewġi. Meta għamel heart transplant deret li l-operazzjoni kienet irnexxiet. Imissa f'daqqa waħda jiswed. Irranġajtu? Eklu l-istorja kollha, però issa jrid jara lilu biex jiddeċiedi jista' xejnu jew le. Ejja miegħu meta jiġi. Jien se nipprova nħeġġu biex jiġillum stess għax qalli li se terġgħu issifru, però le m'hemmx għal fejn qod niġi miegħu. Ewwejja nieħu gost nerġa' narak. Insomma mela, probabbilment xorta rrid nur jhom fejn toqogħdu. Aħna nistgħu dejjem. U qalli li jkun ideali kieku tiġu taraw illum stess għax il-ġimgħa d-dieħla se jsifer. Inġejja magħna. Jekk ma tridunix? Min qalek li ma nridux? Anzi? Apparti kollox nur jkun fej, għax l-ewwel darba li ġejt anki jinħadżbal ħabbad bib ieħor. U nħoss li iktar komdu jekk tintroduċina int? Hekk ħsibt jien ukoll. Serraħ moħħok li niġi. Anzi, jekk trid niġi għalikom jien stess. Jekk kelli sin ma tajt xejn. Xi trid tgħid? Minuta. Offritilna li tiġi għalina u toħodna tit-professuri stess, mhux ma jimportax. Seta' jimporta. Namlu kifet tajt int, Becky. Naraw kil-lejla. Mela, mandiċ għalfejn uqt nerġan ċempillek. Kullu l-esti fil-ħamsa u nofs, ok? Bye, Jess. Ciao. Imma dil-mara se tiqpa sejra, ekk għal dejjem? Allison. Toqt xtars li għabdal mod, Jess, jisam li tilna xi pjaċir kbir. Dil-għajnuna ta' falix, għax she just won't let go. Jien konti li ngħidlek biex nieħdu second opinion. Ma kenix bżonn lila biex namlu dal-pass. Ma minni ma ridtx tisma' u minna smajt mill-ewwel. Naħseb il-fatt li qalet li dan huwa professur bravu u li għamel żmien twil l-Amerika influwenzani. Li tgħidlek jsir Vanġelu. Ara, se nċempilha u ngħidilha biex tinsa kollox. U ma tmurx! Biex toqgħod sejrek x'imur nagħmel. Jien qed noġġezzjona għax ġejja ma ngħi. Setet tatna l-indirizz u konna nsibu fej b'xi mod jew ieħor. Ha, ċempilha. Jien? Għajdilha biex ittik l-indirizz u nagħmlu kif qed tgħid int. Immorru waħedna dan il-professur li ma jafniex mela dam. Imma x'nara ra biex nibqa' nħobba daqshekk. Have a seat. Jiena m'għandix għalfejn noqgħodaw. Lanqas jien. Allison. Tista' tibqa'. Le, nistennik barra. Palma se tagħmel Becky. Mela, tgħidli l-istorja mill-bidu? Mela kif ikom? Kafe? Yes, please. Inti? Nista' nofrilek xi ħaġa oħra? Le, grazzi. Dik il-mara tiegħu? Kollha kemmi. L-ewwel darba li ġie hawnhekk pazjent ma' żewġ nisa. Jien ġejt magħhom biex urejthom fej. Qed ngħinhom ta' ħbieb xejn aktar Rachel. Nemnek, taf għaliex? Għax anke meta konna fuq il-cruise, kont dejjem tagħmel minn kollox biex tgħinna, l-avolja ma kontx tafna. Kieku tisimak tajtek il-mamma tiegħi taf x'tgħidlek, dik minna tħobb tindaħal f'kollox. Zammejt kelmti, ħadd komand il-professur. Sa nispera li dan kollu ma jkunx għal xejn. Jalla. Nitala aħna? Trid titla tieħu kafè magħna? Jazz. Le, grazzi, jekk jew hekk diġà ħadd tant il-mara tal-professur u ħafna kafè ma jagħmilniex tajjeb. Inti taf. Ma nikun naf id-data tal-operazzjoni nċempillek. Tinsiex ġeż, għax ma tajdix li huwa lija. X'ninsa ma tarax. Aħjar tmur, x'toqgħod gorrok.
at the risk of bringing back sorrow and despair, I would do it all again. Holding on to memories and pretending not to care, knowing that the show was soon to end. If only I could change your mind, if only you would change. If I had the chance, I'd do it all again. I would do it all again. Sa jkolli nagħdi minn operazzjoni oħra. Min qatt kien jgħidlek kemm kelli nara f'ħajti? Kulħadd iħoss tiegħu, Jazz. X'jiġifieri? Kulħadd iħoss tiegħu. Ma naħsibx li nbatej daqs kemm batej tiegħi f'ħajti? Min ibat imot, Jazz, u min ibat ieħor. Hekk taħseb? Taħseb li ma nħoss meta nara l-mod kif tħares lejha. Qalbi wkoll tiġani, Jazz. Avolja ma sarit li ebda transplant. Uwej, Allison, come on! Bekki, min ix daqsek li tfaċċat fħajjitna? Fħajtek ġez tfaċċat, mhux fħajjitna. Ir-relazzjoni tagħna ilha snin sejra lura. Insejt li tlaqtni u mort ma ħadd ieħor. L-iżbal li għamilt mhux li tlaqt. Imma li ġejt lura. U l-iżbal li għamilt jien, taf x'kien? Li żewwiġtek. Għax int qatt ma importak minni. U lanqas mit-tifla ma jimportak, hux veru. Mela ma spiċċajtx mill-homework? Kif mort ant il-professur, papa? Tajjeb. Issa daqshekk u ġieħ. Kellu bżonn daqshekk u ġieħ. Illum rani biss. Se se nagħmel operazzjoni fil-ġimgħat li ġejjin. Imbagħad forsi daqshekk u ġieħ. Lill-bambini ħin kollu jitolbu għalik, naħseb dejjaqtu. Ibqitlob għax ma nafx se jiġri. Rapportu? Ta' database. Għad nlaqas bdejtu? Irridu f'idejja illum. Illum? Kif jista' jkun inlaħqu? Jekk hemm bżonn, ibqa' wara l-ħin. Le ma nistax. Melajt lil Gwinnett u tagħmlu hi. Okej. Gwinnett? Il-boss qalek li jrid ir-rapport tad-database f'idejk illum. Irridu minn għandi. Tipprovax it-tieni hard time, Gwen. Tell me the truth, Moira. Ir-rapport irridu minn għandi? Le, rridu minn għandi. Imma jien qed ngħaddejja b'xogħol ieħor ma nistax nibqa' wara l-ħin. Why? Mhux affarijiet why, Gwen? Għax treats more tar than never. U kieku stess? I thought so. Well, I'm sorry, I can't help you, Moira. Anki jien għandi fejn mur wara x-xogħol. Sorry. Għamlu issa, tagħmlux wara x-xogħol? And this? Ma jena ma nistax nibqa' wara l-ħin, okej? Well, that's not my problem. Trid nagħmlu jien, Moira. Veru? Għidli x'irrid nagħmel u nagħmlu. Thank you, Louise. Ejja nfhemek.
Eda. Moira? James, Moira. Aw, Eda. Sissa, da ma ġiċ. Imma ġeja? Ma nkunx naw faċi ma tajdinix meta ġeja. U aħna ma nsaqsuwix għaliex hawn dejjem issibin xi ħadd. Probablement ġejja għax mix-xogħol reġgħet ma ġiċ id-dar. Ma nafx daħalla f'moħħ dik it-tifla. Anke l-istudji tal-IT abbandonat. Iva dħol Tony. Ma kienx moment li tajna fuq il-vapur. Il-vapur ma kellux jaqsam ma' Moira u Neville. Jirriżulta li dawk kienu jafu li xuxim minn qabel. Il-Marsa. Imma kieku ma kien ikolli l-ebda diffikulta biex niġġieled miegħek. Probablement kieku ma kien iċċaltek il-ġimgħa li qattajna flimkien, kont inxejjelek daqata bon kif taħti dak il-bib. Lili, jien xi għandix naqsa. James, int missier bħali. Taf li xi kultant uliedna jkunu mumija u ma jgħadux l-aħjar deċiżjonijiet. Irridu nkunu aħna li ngħinuhom biex iftwajnihom. Jekk trid tgħinni kif terġa' tiġiha Moira, trid tkeċċiha. Ma tarax Tawn. Meta rajtu bajnejja, għadd tilha fuċċa li għalihom m'hemmx futur. U meta xempiltlek u għadd li kien qed tiġiha u tarah, ħassatni. Ħassejtek fuq it-telefon tibżax. U meta affaċċejtha taf x'għarfiux. Li sar tħobbu. Issupponejt. Allura qed tifraħ. Jekk tħobbu tħobbu. X'jiġifieri jekk tħobbu tħobbu. Dan ma jista' joffri lha xejn. Mela jien irid nara l-binti maħqura għall-komplement ta' ħajjitha. Issa stenna nara. Jekk l-affarijiet imorru iżjed fil-fond, serraħ moħħok li Moira mhux se tkun maħqura magħna. James, jew ma fimtnix, jew qed tilqabel ma tifhimx. Din tittamillu kollu xi, għax huma jista' jagħmel xejn mhux hekk? U lila, min se jagħmilha lila meta tkun ma tiflax? Biss din darba fix-xahar tqatta jumej sħaħ fis-sodda ta' tawex bluġieħ. Bħalissa qed indur biha jien. Imma meta jien ma nkunx għaddi żjetaw. Min se jdur biha? Neville? Tony, m'iniex ngħidlek li m'għandekx raġun tinkwieta. Imma minflok qed tkellem lili, ħejr tkellem lila. James, jekk se tibqa' taċċetta f'din id-dar, kontra qalbi se ngħidlek, imma se nispiċċaw ħażin. Jien nirid nkun nafx qed tagħmel hawn. Ġejt ilha Neville. Diġà għedlek li m'hemm xejn ħażin billi niġi naraħ. Kien min għalija li għamiltilek ċara li ma ridekx tiġi iżjed hawn. Ma fimtekx li qed li hekk. Ele. Mur id-darba, narak aktar tard. Illum m'għandux. Min issejjer minn għajrek Moira? Uwejja pa, se noqogħdu nagħmlu x-xenati hawn. X-xenati? Nagħmluhom fejn hemm bżonn. Pa, jien minix xi tifla żgħira, okej? M'intix tirreaġixxi aħjar. Ħadd mhux se jżomm il-bot minnu. Laqas int. Int ma tafx tfisser imħabba. Hekk taħseb? L-imħabba xi ħaġa sabiħa u m'għandix għal fejn tkun sagrifiċċju mill-bidu sal-aħħar. Ma Neville, ħajtek hekk se tkun. Sagrifiċċju. Moira, għadlek ejja miegħi id-dar. Pa, ħallili idejja. Tony. James, int ħallini tindaħax. Pa, ħallili idejja. Ma naf li rajt il-papa jirrabja daqsillu. Ma jista' jirrabja kemm irid, għax ħadd mu ħajżomni milli niġi hawn. Fidejja, CV tijak. Lili għaziltu? Jina mux jekk għatlek. Mux Lili għaziltu. Lan għasek matlek. Mela xiet li? Li tkun kapaċi, tisma l-ħattijħor u għadon sera. Tittizen u tarber dak li kun intqalilek qabel ma twieġeb. Imminti xiet li eżatt. Kull matlek u li ġit fidejja il-CV tijak. Kif matli xiex kont se tagħmel? Jgħawenitek, Rebecca? Mela. Ma kelli ebda dubju. Bekki qalt li rat l-avviż fuq il-gazzetta,
Imbagħad jiena ktibt litra. Inti veru tixtieq tmur? L-aħwa kieku. Spiża żejda. Mhux kollox b'xejn. Le, mhux kollox b'xejn. Mela ma nafx. Veru sera. Int ma taf xejn. Ma qed tixtieq tmur daqshekk nibgħat lilek. Ħadd ma jista' jipponta sabaħ lejja. Għax jien żgur qatt ma ħadd xejn. Jiena ma nafx inti tgħid. Però jekk qed titkellem dwar il-politika, diġà għatlek darb'oħra li lili ma tinteressani assolutament xejn. Din li se ngħidlek mhix politika, allura se tifhimni żgur. Jekk trid tinibgħat lilek, trid twedni u żomm kentek li terġa' tibda tiekol kif kont tagħmel qabel. Imma! Fuq din kondizzjoni biss nażel lilek. Fil-każ insija, imur ħadd ieħor. Żgur ma trid tuqa'. Le, tija, il-qara twila ma nħobbix. Nixti nafxi tħobb jien. Inħobb ħafna affarijiet. Mwajma, għandek sinifiteti fuqek. Il-ministra ma tiddix maquda, il-lasagna ma tiddix immerqa. Tafax tagħmelekux, għax isik minn ifisdek. Tija, please! M'għandek xelfej toqgħod tagħmel li l-pritt ki kull darba li niġi narak. Il-qara twila vera ma nħobbix, u mhux qed nagħmelek biex nitkessaħ. Iva right. U dil-fissazzjoni li għandek fuq il-figer. Neħejta nispera, ux. Aha, hud il-passan għal-men. Isma, inti bissibek tmur il-garax il-lum? Iva, għalix. Le, għax irrid nieħu dex il-James biex fil-każ nimxu biċċa fl-imkien. Ok. Hello, James! X'minnek kemm li ma narax? Għandek raġuni ma tajx kemm qed inkun imħabta bil-programm. Għaddi ma rajtekx darba. Oh, jmissek tista! Għandek raġuni, rid nagħmel mezz li ma ninsix. Meta jkun? Nhar ta' tlieta fit-tlieta. Nhar ta' tlieta fit-tlieta. Għamiltek qara twila mimlija bil-ħaxix u bil-lews. Oriġinali. Għamilta dil-ġimgħa fil-programm u kif spiċċajt tajt biċċa l-kru u tajx kif belawa. U llum mat nifrankalek ftit-tisjir. Jalla dejjem hekk. Jekk verament trid li jkun dejjem hekk, nara kif nagħmel. Le, Kate, kienet battuta. Ha! Croissant hobba? Inkollox inħobb. Għalija le? Sorry, waħda biss kelli. Tajjeb ukoll. Semmu l-inkanta li video. Fejn? L-Italja. Veru jew? Da żgur li veru. Bekki se tirranġali biex immur nagħmel ftit recordings ġo studio. Qatt met li taf tkanta? Inti qatt ma saqsejtni x'naf. Ejja ħanara. Xiex. Ara taf x'waħda minn dawn, ħa nisimgħu. Din. X'għażlet? Mamma mia. Ma li mux ta' żminek. Bekk il-ħin kollu doq id-diski antiki d-dar. Tuġa krasek. Dan l-aħħar qed jagħtini ftit sturdament. Imma naf minn xiex. Met il-ħadd. Li qed inħossni sturduta? Għalfejn, mhix ħaġa gravi. Ejja bdejna! Two, three. Blue since the day we parted. Why did I ever?
Wow, ta' veru, men! Kiku kont ikbar konna jidilkom biex iddallu lili ma'kom minn Flokler. Ma naħseb għadni zaħira, ux? Jridu jgħaddu erba' snin oħra mqar. Imma Livinio konna niġu ndoqgħulek li kiku kont set kanta live. Veru? Life is back, Kiku! X'sat ivvinta rol? Ara jien m'għandix minn fejn nagħmel spejjeż ta'? Le għandik mhux problema! Is-sedku ta' Livinio se jipprovdilna li kellu fejn noqogħdu. Jiġifieri jentkom kull ma tridu tħallsu l-ajruplan. L-ajruplan? It-taxxi mhux xorta spejjeż! Jien niċċajta kont dieta. Imma idea tajba li mmorru bħala band. Ċiduni nkellem il-Bekki biex nara x'nistgħu nirranġaw fuq l-ispejjeż. Le. Okej. Issa nara x'tgħidli u ngħidilkom. Sejr nexxiel insir bħal Claire. See you! Irrid nara erba' snin oħra lil di. Mura ra kif tiddomilhom kollha l-irġiel. Għali jista' jkun it-tija dawnhekk? Kejta minn iridek! Imma Ruzzi! Mela ġaġejt? Rrit nindum iżjed? Le, ma soltu ddum ħafni ktar il-garax, illum tunnok ġejt malaj. Ċinni nerġa' mmur? U le, ma tarax issa. Għalija tista' toqgħod tnejli jindkom. Le, le, issa, la ġejt immorru. Isma' sib il-ħaq għax insejt ngħidlek. Jien semmu Livinio ta'. Livinio? En se tibatni nkanta. Ii, proset, hej. Lan qasedeja ma kelli li jinti taf tkanta? Issa kantajtu għata mal bendu lan qasu mama basrum. Tajru jiġu miħaj. U jina t-tilo nisen kellem il-Bekki. Għax li li oġbitni l-ideja li nkanta mal band? Allura Lili, tzitek, għettaj li fuq dan kollu għalli għat kollu xildaw tal-garax. Sorry, għax jent l-ewwel qbadta fuq li kellu, mbagħad nissejtni. Ejjien nissejtek. Imma tal-garax ma nsitx tgħidilhom. Qed tara hux James kemm huma ngrati dawn it-tfal. Tagħmel kemm tagħmel magħhom kollu għal xejn. Uwejja tzi, tuħux għalik fuq ix-xejn? Veru kejk m'għandekx għalfejn tuħu għalik daqshekk. Is-subien tiegħi ma jagħmlux aħjar għal avoli akbar. Għalħeres kelli nieħu għalija. Imma Lili għandha tistmali aħjar. Se morru. Bye, James. Tzija, hello!
bħala rappreżentanta pajjiżna se tibgħat tifla, bla esperjenza ta' xejn. Għandna tant kantanti. Stenna ftit Gerald. L-ewwel nett ara ma tgħidx darba quddiemha li tifla, għax saret trida ta' tfajla. U ngħidwa kif inhi, hekk tħares liha sew tinduna li ħadet għada ta' Sinjorina Żgħira. Forsi tant qed nikber illi qed nara lil kulħadd tfal. Imma parti minn hekk, ma naqbix miegħek għall-fatt li m'għandix esperjenza x'miex imkien tittibda, tista' tkun il-bidu ta' karriera brillanti għaliha. Jew il-bidu tal-isfrattu. Ron, Jean, għandna x'ngħidulkom. Jaqgħu. Mal-mama, irran ġajtilkom. Għal xi xeddejt? Biex tmorru ddoqqu Livinio ma sera. Ja ħasra jien mill-ewwel għedlek li jien ma nistax nagħmel spejjeż. M'għandkom spejjeż. Ħlif l-ajruplan u t-taxxi. Xejn, sibtilkom sponsor. Intkom m'għandkomx għalfejn toħorġu juro mill-but. Mela mhux ta' minn jitleva Jean. Jiena ħireġ. Fejn sej? Sal-garax. Eh, għalhekk ridt tgħidulhom biex iġurnat fuqlek il-kċina biex inti titlaq il-barra. Sal-garax sejjer pa. Il-garax jew il-belt, il-fatt jebba. Li inti ħireġ? U li issa tħallini hawn ma' dawk iż-żewġ nisa. Tiddejjaq? Ejja, Colin, mur, ejja. Għaw nevel u kol. Ejja, mur, għatlek, ejja. Lil-Mejnat. Lil-Ġow. Lil-Ġow. Lil-ħija. Mela kontu għed titkelmu dwar program tagħna. X'għatlu fuq il-program? Jien? Għatlu biex jgħid lil-Dajan toqgħod paslura. Għax minħabba fija inti tiġi dejjem irrabjata wara l-program. Proset Steve, għax xata. Għamilt ħażin? Jew reġa' għandek l-inkwiet mal-papa? Il-papa għandu x'jaqsam f'din iva. Qatt ma kont nobsor li wara dawn is-snin kollha li qattajtu flimkien, kontu se tispiċċaw hekk? Stenna, hekk kif? Iżjed miġ-ġildin mill-ħbieb. Jekk se jibqgħu sejrin hekk, se jispiċċaw. Jinfirdu. Nispera li minn ixjien il-kawża tal-ġlitz tagħhom. Se ngħidlu għax moħħu qed imur x'imkien ieħor. Inkella se ngħidlu jien.